Il-ħamis parti oħra mill-elettorat se tkun qed tixħet il-vot tagħha fl-elezzjoni ġenerali. Dan hekk kif ser issir il-votazzjoni fl-Isptar Mater Dei, Kering Grek, Monte Carmelo u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt qal li f'dan il-jum se jkunu qed jivvutaw dawk li sa nhar it-tnejn li għadda sas-6 ta' filgħaxija kienu rikoverati f'xi wieħed minn dawn l-isptarijiet. Importanti imma ir-relatives tagħhom il-qraba jekk għandhom id-dokument tal-vot tagħhom jgħadduhom sabiex ikunu jistgħu jivvotaw ġewwa l-istess sptar fejn qegħdin dawn il-pazjenti. Gatt qal kif dawk li nħarġu mill-isptar wara nhar it-tnejn xorta waħda jridu jmorru jivvutaw fl-isptar li kienu rikoverati fih. Intant huwa spjega li kull minu pożittiv għal COVID-19 jew fi kwarantina mandatorja sal-ġimgħa li ġej sad-9 ta' filgħaxija, il-Kummissjoni Elettorali se tkun qed tinnotifikah biex imur jivvota f'wieħed mis-7 ċentri li ntramaw apposta. Ovvjament ħadd tkun qed tagħdi l-informazzjoni, ħadd tkun ukoll qed tippostalhom jew email u ittra, imma sabiex peress li m'hemmx ħafna ħin, qed tkun qed tagħmel Kummissjoni komunikazzjoni mill-ewwel lil dawn il-persuni sabiex imorru jivvutaw fil-postijiet fejn għandhom jivvutaw. Fiċ-ċentru ta' Smart City se jkunu qed jivvutaw dawk tat-tieni u r-raba' distrett. Fiċ-ċentru tal-Emkas Fraħa Ġdid se jivvutaw dawk tal-ewwel u s-sitt distrett. Fiċ-ċentru ta' Ħalfar se jivvutaw dawk tat-tielet u l-5 distrett. Fiċ-ċentru ta' Taqali se jivvutaw tas-7 u l-11 distrett. Fiċ-ċentru ta' Pembroke se jivvutaw dawk tal-10 u 12 distrett. Fiċ-ċentru tal-Life Sciences Park f'San Ġwan se jivvutaw dawk ta' 8 u 9 distrett. Filwaqt li fiċ-ċentru tax-Xewkija Għawdex se jivvutaw dawk ta' 13 distrett. Intant, il-ħamis u l-aħħar jum li wieħed jista' jmur jiġbor id-dokument tal-vot. Il-ħiniet huma bejn 8 u s-sija u mbagħad bejn 3 u nofs il-lejl. Narġa' nirrepeti li hija l-aħħar ġurnata u nħeġġeġ lil dawk kollha li għadhom ma ġabux id-dokument tal-vot sabiex jagħmlu dan mill-iktar fis mill-uffiċini tal-Kummissjoni Elettorali in-Naxxar u dawk reġistrati Għawdex mill-uffiċċju tar-Raba ta' Għawdex Pjazza San Franġisk. Louis Gatt appella biex wieħed jivvota lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Ukoll nappella l-elettorat sabiex jivvota l-Partit Laburista u jivvota fuq il-kandidati Laburisti kollha. Sintendi dejjem bil-preferenza ta' kif jippreferi l-elettorat imma jivvota l-kandidati Laburisti kollha. U dan sabiex ma jintelef l-ebda vot fil-wirt u ovvjament il-partit ikun jikseb l-aħjar riżultat ta' siġġijiet possibbli. Gatt appella biex kull min għandu bżonn xi għajnuna jew trasport nhar l-elezzjoni wieħed għandu jikkuntattja l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 2090 1531 jew 2090 1528.